Waqt intervista lil kap tal-Parti Nazzjonista kellu ma' Carbonaci, Bernard Grech iddiskuta l-iktar temi kurrenti, fosthom il-bejt taċ-ċittadinanza, l-eutanazja u anke l-isfidi li qed jaffaċċjaw dex. F'dan il-podcast Bernard Grech insista li l-Parti Nazzjonista qatt ma jbih l-identità Maltija, mod speċjali meta tqis li dan qed isir permezz ta' skema legali. ċittadinanza tagħna mhijiex għall-bejħ għaliex għandha valur u mhux biss prezz. Bernard Grech wieġeb id-domandi kollha li sarulu f'dan il-podcast u insista li hu jirrispetta u jħares dejjem id-demokrazija ta' pajjiżna u dan b'referenza għall-aħħar żviluppi fil-Kunsill Lokali tal-Gargur. Aħna konna għadna u se nibqgħu nuru biċ-ċar li rid ikun hemm rispett tajjeb lejn ir-regoli demokratiċi. U għan li l-Parti Nazzjonista jaħdem ma' kulħadd inkluż mal-Partit Laburista għaliex fajnejh għandu biss il-mira li joffri kwalità ta' ħajja aħjar. L-importanza għalija huwa l-ġid u l-interess nazzjonali. Kien hawnhekk fejn offra qatt ta' proposti li lest jimplementa meta l-Partit Nazzjonista ikun fil-Gvern. Irridu naħħu it-taxxa Fuq l-ewwel 10,000? Fuq l-10,000. Tal-part-time u tal-overtime. Bla dubju dak huwa waħda mill-affarijiet li se nkun qegħdin indaħlu, kif ukoll se nkun qegħdin naħħu it-taxxa minn fuq il-kola, se nkun qegħdin nibdew ngħinu lill-importaturi l-esportaturi ħalli ikomplu jinvestu, imma anke wkoll ħalli naqsulhom il-piżijiet u allura nikkontrollaw tajjeb u nindirizzaw l-għoli tal-ħajja, ma mbagħad għandna miżuri oħrajn fejn jidħol governanza kif diġà kemm il-darba qed illi aħna napplikaw il-liġijiet illi allura jgħinu lil pajjiżna jkollu governanza aħjar imma wkoll jkollu reputazzjoni aħjar għaliex. Għaliex ir-reputazzjoni hija ċavetta. Bernard Grech jirrefera wkoll għal bżonn ta' direzzjoni differenti għall-awċin sabiex ikollhom vjaġġi iktar komdi bejn iż-żewġ gżejjer. Il-vapur Nikolaus aħna waqfuh u nġibu vapur floku vapur ġdid. Tajjeb. Hemm xi fondi mill-Unjoni Ewropea. Se nirreferi għalihom. Però ħankun qegħdin nagħmlu l-5 vapur ukoll. 5 vapur li jkun qiegħed dedikat għal merkanzija. Bidla fid-direzzjoni anke brabta mas-settur tas-saħħa. L-awċi għandu dritt illi kollu l-aqwa servizz tas-saħħa bħal mandu il-Malti u bħalma nemnu li jista' jkollu aħjar. F'dan il-podcast Bernard Grech insista li bejn iż-żewġ partiti politiċi hemm differenza enormi. Aħna taqqadna l-imħabba lejn pajjiżna, l-imħabba lejn in-nies, ħaddieħor jaqdu jekk jaqdu huwa biss l-interessi personali. Kristin Mamo, Annet News.